Il-Partit Nazzjonalista jemmen li għandu monopolju fuq dak li hu tajjeb u jaġixxi bħal donnu x'inkwiżitur divin, stqarr l-eks kandidat nazzjonalista Michael Briguglio li kien ikkontesta l-elezzjoni għal membri tal-Parlament Ewropew. F'rapport fuq il-Malta Independent, Briguglio stqarr kif ma kienx sorpriż bil-mandat b'saħħtu li ngħata l-Gvern Laburista u l-Prim Ministru Roberta Bela minħabba tmexxija qlija fl-aħħar sentejn u minħabba l-mod li bih tkellem dwar materja importanti u li tolqot direttament lin-nies. Fi kliemu wieħed ma jistax jinnega l-fatt li Gvern Laburista wettaq dak li wiegħed u f'nofs pandemija wettaq riformi kbar. Min-naħa l-oħra Briguglio stqarr kif nofs leġislatura il-Partit Nazzjonalista inbidel f'kannibalu u beda jdur għal niesu, manuvri li beżżaw lil ħafna nies. Stqarr li hawnhekk kien qed jirreferi għal mod ta' kif il-kap elett demokratikament Adrian Delija kien imminat kontinwament minn fazzjoni fil-partit li mbagħad irnexxiela ittajru minn kap. Hawnhekk innota kif din daħlet dubji dwar kemm din l-istess fazzjoni tista' tkun avdata li ma tagħmilx l-istess lil nies oħra, speċjalment dawk li ma jaqblux magħhom. L-editorjal tal-Independent ukoll innota kif dawn il-membri parlamentari kollha ġew irrifjutati jew ingħataw dbeżbiża mill-elettorat. L-editorjal jennota kif saħansitra Jason Azzopardi u Carola Kulina qed iserħu fuq l-elezzjonijiet każwali biex possibilment jagħmluha fil-Parlament. Chris Said ukoll ġie elett mingħajr ma laħaq il-kwota fuq it-13 distrett, filwaqt li Claudette Buttigieg qed isserraħ fuq il-mekkaniżmu tal-kwota biex possibilment tikseb siġġu fil-Parlament. Mario De Marco u Beppe Fenekadami ukoll tilfu iżjed minn nofs il-voti meta mqabbel mal-2017. L-editorjal innota kif il-votanti nazzjonalisti bil-vot tagħhom urew li huma kontra nies li jridu jġibu l-firda fil-Partit Nazzjonalista u murew ukoll kif lanqas il-mod ta' kif kap elett demokratikament tneħħa mit-tmexxija ma niżel tajjeb mal-elettorat. Intant Bernard Gregg kompla jgranfa ma' tmexxija. Fuq Facebook huwa bidel ir-ritratt uffiċjali tiegħu ta' Facebook u akkumpanjah bil-kitba qatt mu tard wisq biex taħdem għal dak li temmen fih. Dan 3 ijiem wara li sar magħruf li wara kważi sentejn fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista l-elettorat irrifjutah u taħ l-ikbar telfa elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana.